Il-programm ta' Investiment Individwali jista' jiġi deskritt f'kelma waħda u din il-kelma mhijiex flus, iżda talent. Messaġġ li l-Prim Ministru Joseph Muscat għamel fi New York fejn tkellem f'seminar ta' Henley and Partners dwar iċ-ċittadinanza u li għalih attendew qatt ta' investituri minn madwar id-dinja. Fil-waqt li joffra sfond dwar dak li kapaċi joffri u jaħdem għalih pajjiżna, il-Prim Ministru spjega li l-Gvern huwa determinat li jżid it-talent li jinbet mill-Gżejjer Maltin. Mhux għax pajjiżna mhux miżgħud persuni li kapaċi joffru ħafna għal il-Prim Ministru, iżda jixtieq aktar. Dan għaliex Malta taħseb fil-ġejjieni u mhux biss fil-finanzi fil-preżent. Joseph Muscat qal li dawk li applikaw u jgħaddu mill-iskrutinju tal-awtoritajiet Maltin se jkunu qed jagħmlu parti mill-futur ta' pajjiżna. Fakkar lill-udjenza li dawk li jsiru parti mill-programm se jkunu wkoll parti minn pajjiż li kellu l-ikbar tkabbir ekonomiku fl-Unjoni Ewropea, għandu t-tielet l-inqas rata ta' qatt u qed jara l-impjiegi jiżdiedu. Fakkar li hija l-innovazzjoni li twassal għall-investiment u toħloq il-ġid u ta' eżempju ta' kif pajjiżna kien dejjem innovattiv. Tenna wkoll il-kunċett ta' innovazzjoni malajr jiġi assoċjat mal-iżvilupp teknoloġiku u spiss jintesa' l-fatt li l-innovazzjoni ma twassalx għal progress ekonomiku jekk ma jkunx hemm attitudni li lesta tadatta ruħha ċ-ċirkostanzi, attitudni li ma tibżax twetta u tiskopri kunċetti ġodda.